L-ex Chief of Staff ta' Ostingat Manuel Delija, esponent ewlieni tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li issa qed tikkampanja għal Bernard Grech, infex f'attakk ieħor fuq is-sostenituri ta' Adrian Delija. Sabiex jagħmel dan l-attakk, Manuel Delija saħansitra fetaħ attakk fuq il-faċilità korrettiva ta' Kordin. Manuel Delija kiteb blokk u fil-mira tiegħu kien hemm Terry Muscat, magħruf bħala Terry ta' Bormla, dejjem lejali lejn il-kap nazzjonalista Adrian Delija. Terry Muscat skontat sentenza ta' priġunerija ta' 21 xahar ħabs fuq traffikar ta' droga. Manuel Delija qal li Terry Muscat ħallit iddur il-ħabs fl-laqgħa li kellha ftit ilu. Jidher li Terry Muscat kitbet dwar kif fil-ħabs kellha esperjenza riformattiva pożittiva ħafna u ringrazzjat lid-direttur tal-ħabs. Dan il-fatt dejjaq lil Manuel Delija għax fetaħ attakk fuq id-direttur tal-ħabs, il-Kurunell Alexander Dalli. Fil-blog ġab ukoll filmat tal-gwardjani tal-ħabs sabiex jirredikolhom. Taħt it-tmexxija tal-Kurunell Dalli fil-ħabs ġie eliminat l-abbuż mid-droga, anki wara investiment f'apparat biex jiġi żgurat li droga ma tidħolx fil-ħabs. Dan apparti li l-priġunieri qed jingħataw l-għajnuna kollha sabiex jirriformaw u saħansitra waqt li jiskontaw is-sentenzi ta' priġunerija jaħdmu sabiex jagħtu xi ħaġa lura lis-soċjetà.